Fit-tielet kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn Lulju u Settembru, qasmu bejn Malta u Għawdex kważi 1,800,000 ruħ. Dan ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li ħabbar li f'dawn it-tliet xhur kien hemm total ta' iżjed minn 11,400 vjaġġ. L-aktar xahar impenjattiv f'dawn it-tliet xhur kien Lulju, meta saru 34% tal-vjaġġi li saru f'dan il-perjodu. Skont l-NSO, il-vapuri li qasmu bil-vapur ta' Għawdex f'dan il-perjodu kienu kważi 1,600,000. Dan ifisser żieda ta' iżjed minn 13% meta mqabbel mat-tielet kwart tas-sena l-oħra. Dawn iċ-ċifri tal-NSO jgħidu wkoll li s-servizz tal-Fast Ferry bejn il-Port tal-Imġar u l-Belt Valletta ġar kważi 200,000 passiġġier. Dawn iċ-ċifri tal-NSO jgħidu wkoll li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-aktar ġranet tal-ġimgħa li fihom qasmu nies miċ-ċirkowwa kienu il-ġimgħa u s-Sibt. Dan fil-waqt li l-Port tal-Imġar raq l-ogħla ammont ta' passiġġieri is-Sibt u l-Ħadd.